Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Logo Graphics, Construct Furniture, Vaskas, Il-Qronfla, Francesca Tart Portelli u Mina. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi dan l-Emcast. Inselmulkom u nilqawkom għal int min int speċjali f'dan iż-żminijiet tal-miliet. Illum għandna 4 personalitajiet mix-xena lokali kollha kantanti u ħanaraw ftit flimkien kif iqattaw dan iż-żminijiet tal-festi. Nilqawkom f'int min int, illum kif edna ħankunu qed niddiskutu ftit kif inqattaw iż-żmien tal-miliet mhux biss mal-familja imma wkoll mal-ħbieb. U magħna fl-istudju ħanilqa' magħna minnu fih l-4 mistednin tagħna, għandna lil Joseph Refalo, kantant, kollha kantanti, imma attur ukoll fi Bipu Edowa, Michela Dalli li hija kantanta u kif ukoll tieħu sehem f'Santa Monica u kienet tieħu sehem f'Dreams qabel, Michela Gallia, kantanta wkoll u attriċi bravissima fi Bipu Edowa u l-aħħar mhux l-inqas Clive Muscat, kantant u jieħu sehem ukoll f'Ta' Taħt Fuq kif ukoll Katrina. Kif intom? Tajjeb ħafna. Grazzi ħafna tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Tajjeb li ngħidu li Joseph anki magħruf li dejjem jiġi naqra tard u anki għal dan il-programm ġi naqra tard, kif imbagħad l-iktar waħda jew wieħed puntwali hija Din tal-dejja. Però biex inkunu għedna kollox, Joseph iżomm il-grupp nara maqut u dejjem jorganizza l-affarijiet għalikom mhux hekk. Tajjeb, kif tafu l-miliet hija festa marbuta ħafna mal-familja, ma' dawk li nħobbu nqattaw ħafna żmien magħhom, xi kultant il-ħbieb kif ukoll dawk li forsi ma nafuhomx imma għal dan iż-żminijiet, żminijiet tal-festi kollox jgħaddi nkellmu l kulħadd u nipprovaw inferħu dak li jkun. Ħanaddu ftit għal dan il-feature ħanaraw ftit flimkien ftit fatti dwar il-miliet. Fis-sena 1867, l-industrialist Amerikan Sur Fairbanks tant ġie ispirat meta sama lil Charles Dickens jaqra l-ktieb tiegħu A Christmas Carol li f'jum il-miliet għalaq il-fabrika tiegħu bagħat lil ħaddiem għad-dar u tom dundjan kull wieħed. Il-gwerer huma xi ħaġa li jġibu dbatija u dwejja, imma l-miliet jaf jagħti nifs u jġib ftit ferħ anke fi żmien hekk ikraħ. Hekk ġara fl-ewwel gwerra dinjija fil-miliet tal-1914. Is-soldati Ingliżi u Ġermaniżi bħala sinjal ta' gratitudni u paċi waqfu jiġġieldu bejniethom, qasmu r-rigali u lagħbu logħba futbol. L-istess ġenerożità narawha fit-tieni gwerra dinjija. Hekk kif il-poplu Norveġiż minn din il-gwerra l-hawn beda jagħti siġra tal-miliet lill-poplu Ingliż biex jermawha fi Trafalgar Square bħala sens ta' gratitudni għall-għajnuna tagħhom fil-gwerra. Fil-ġurnata tal-lum, is-sens ta' ħbiberija u ġenerożità tidher anke f'Malta. Dan narawh fl-ammont kbir ta' donazzjonijiet il-poplu Malti jagħti kull sena l-għadda tal-miliet fl-Istrina. Fil-fatt l-ammont ta' flus miġbura għal Malta Community Chest Fund jiżdied kull sena u saħansittra fl-2015 inġabru aktar minn 4 miljun euro. Il-Girlanda nsibuha armata mal-bibien u twieqif ħafna mid-djar tagħna fi żmien il-miliet. Fil-kultura pagana, sal-lum il-ġurnata, il-Girlanda ħadra tirrappreżenta it-twelid mill-ġdid sar-rebbija u fl-Iżvezja kienu jżidu magħha x-xamat li jissimbolizzaw lix-xemx. Dan kien sinjal ta' tama, għax dak li jkun qed jittama li r-rebbija m'għandhomx ma tiġi. Fl-Avvent din il-Girlanda tintrama b'4 xamat bħala simbolu tal-4 ġimgħat tal-Avvent, iżda din fi żmien il-miliet turi sinjal ta' merħba u ħbiberija. U la
tal-Girlanda Turi Merħba u Biberija, ħankunu qed nużaw il-Girlanda hawnhekk fl-istudio illum biex insiru nafu ftit il-mistiddin tagħna. Ħanitlobkom tieħdu boċċa kull wieħed, ma nafx min irid jibda. Ma kull boċċa hemm numru assoċjat mal-mistoqsija ħankun qed insaqsikom ftit domandi. Ammorna għal-bot, il-numru 4. Il-numru 4. Mela, ħanibdew bir-reżoluzzjonijiet. X'għandkom reżoluzzjonijiet din is-sena? Qabel ma naqilbu għal sena l-ġdida, dan huwa żmien nibdew naħsbu fuq ir-reżoluzzjonijiet. Joseph, naħseb tiegħek tkun li tibda tiġi fil-ħin. Ma dik kull sena tkun hekk. Li jittawweb inqas forsi? Jittewweb inqas. Per eżempju, meta jittewweb? Ġurnata kollha. Ġurnata kollha. Le, laħares, le. Imma per eżempju, nkun il-kant jew hekk nkunu xi lezzjoni tal-kant, kollha ħafna lezzjonijiet ma' Clive. Nkun wara ġurnata xogħol, tifhem, u nkunu xi seba' ta' flaxija. No nibda nittewweb fuq għalli Però mhux skuża, għax jiena immur il-lesson tal-kant wara x-xogħol. U xogħol ma nittewweb. Kemm torqod allura, Joseph? Le, ma jien bniedem li qabel nofs il-lejl ma norqodx. Hija xi ħaġa li nidħol fis-sodda ġifieri, nipprova norqod, però ma jirnexxilix. Ġifieri naħseb li għalhekk li mbagħad norqod inqas ħin u nkun għajjin aktar, tifhem? Però Allura s-seba' kmieni għalik. Jekk X'inhu? torqod f'nofs il-lejl, is-seba' pjuttost kmieni. pjuttost kmieni jien m'iniex a morning person, ġifieri mhux faċli li qum filgħodu għax-xejn. X'taħsbu allura għandha tkun ir-reżoluzzjoni ta' Joseph? Naħseb dik li jasal fil-ħin. Li jasal fil-ħin. Ħaterġa' tagħmilha u żomma forsi Joseph. Kull sena nagħmluha. Jalla nżomma, kont qiegħed sejra ħjar ta' dis-sena. Kemm? Għax kien hemm 5 minuti. issa jien għandi l-mobile, qiegħed il-mobile aktar- tiegħi qiegħed 10 Ħin minutes. il-qoddim. Jafu, jien Ġifieri 20 minutes li jasal tard forsi magħna miegħu kunu xi 30 minutes fuq il-mobile. Xi 10 minutes jew 15 minutes bil-qoddim ma' xorta. Ma taħdimx xorta. Ma taħdimx. Ġili pereżempju toħorġu u jekk tiftemu ħin, il-Joseph tgħidulu Iva. ħatiftemu nofsija qabel forsi Ejja, ġifieri. Nippruvaw. Imissa Mikela tagħmilha drana. żgur. Issa Mikela drana. so. tagħmilha żgur. U anke meta ltqajna ħabba Il-meeting. Il-meeting u l-feature. U l-meeting u xorta, l-feature. Jiena kont sija qabel. Il-feature le, U ġi il-feature sija kont tard fil-ħin. Feature kien Ir-reżoluzzjoni fil-ħin imma. Feature kont fil-ħin. ir-reżoluzzjoni ta' Mikela x'għandha tkun jew għandek waħda lesta? Le ta' imma dejjem nipprova ngħid ħanaħseb xi ħaġa. Nkun naf li mhux ħanżomma fis-sens għax pereżempju dejjem ngħid ħansib naqra iktar ħin għalija taf kif fil-ġurnata. Ma tantx jirnexxi. L-oħrajn x'taħsbu, x'għandha x'tagħmel taħsbu reżoluzzjoni. Il-Mikela, li kemm jista' jkun. Għax ġieli titkellima. Isa kienet l-istonku di Mikela. Għax tkellima u tgħidlek x'inhi. X'inhi? U ddum tajt, nispjegula xi ħaġa u tagħmel nofsija. Forsi Mikela ma tkunx qed tittewweb imma jkollha Le, ma imma- turih. Għax jiena magħrufa minn maħna li ndiem fil-qamar. Immaġina qed tirrakkonta storja, tagħmel kwarta tirrakkonta, u tgħidha fim xatlek. Ma fimx ta' xatli. Okej. Mela, ħatamel ftit ta' effort forsi tkun aktar attenta Ma meta jfissirx jkun. li meta xatt ukoll bżonn nisimgħu ma nisimgħux. Ta' fis-sens. Imma nkun naqf dinja li hekk nintelefon naqra. Sajjeb. Mbagħad niġi Kolla naqra. sibijiet tagħha wkoll. Tħossar il-ex dukon. Mikela, x'reżoluzzjoni għandha u jekk forsi l-ħbib tagħha għandhom. Jien ngħidlek il-verità lanqas għax qatt ma nżommhom. Forsi nikol ftit inqas, għax jiena persuna nħobb nikol ħafna. Iva, U smajt. nikol kemm nikol qatt ma nixba. Smajt. Mhux Ħajkollna xi ħaġa marbuta ma' Mhux Mikela nikol ukoll. imma nikol ta' healthy imma nikol ħafna Kwantità. ta' kwantità forsi. X'taħsbu taqblu ma' reżoluzzjoni? Żgur, 100%. Malar Clive Naħseb li forsi nżomma healthier lifestyle. ukoll. Forsi naqa exercise għax ma tantx insibu ħin, allura forsi nsibu naqa ħin għal dak. Tista' tikkombina forsi ma' Mikela wkoll. Nistgħu. Nista'. Tajjeb, taqblu ma' reżoluzzjoni? Naqblu. Tajjeb, ħanitlob il xi ħadd ieħor jieħu boċċa. Ħanu ħodaj. Mela. Numru 2. Il-numru 2. Fuq ir-rigali. Min jaħseb l-ewwel għal-rigali ta' xulxin? Ma nafx ġox, ma tantx indiskutu. Joseph, inti naħseb lejlet il-miliet tibda tagħmel ta' taħseb. Dis-sena jista' jkun. Le, imma is-soltu nippjana minn qabel, ġifieri nkun nafx ħanixtri il-persuna, però
ma jfissirx li nkun xtrajtom. Ġifieri nkun naf x'ħan nixtri. Il-ħsieb hemmu. Naf bleżat, jien basta nkun naf x'ħan nixtri. Il-post Imbagħad nkun naf titrateni. fejn għand immur u nsibu. Però ma tnippjana, għax jien naħseb kulħadd jispiċċa jippjana il-ħin Mhux hekk. li titmur biex tipparkja, biex toħroġ. Għax huwa ħin li hija kif taqbattejt ħadd taħlih minn xi ħaġa oħra. Prezzjuż, tippjana, speċjalment f'dan iż-żmien. tippjana hija xi ħaġa sabiħa ta' wkoll. Ġifieri, min jaħseb l-ewwel taħsbu għar-rigali? Ife, jiena kull sena nizzel ismiet fuq id-dajri biex meta nixtri rigal nittikja. Inkun Kont organizzata. Daqshekk din organizzata. organizzata. Tajjeb. Kemm Mikela. il-darba lejn u Mikela fil-miliet niftemmu ġurnata, nidu nagħmlu Christmas shopping, nixtru ħaġa għalina. U bat nixtru Sintendi. doppina L-ewwel. Għaxek, immaġi li eżempju jina nixtru xi ħaġa l-mami, ngħidha l-Mikela tejs. Għal-pariri. Iva. Tajjeb. Clive. Jien għandhom biex nażel x'ħan nixtri. I mean, nkun pereżempju jiena nirringrazzja l-bambin li f'Diċembru jiftu pereżempju l-ħdud il-ħwienet. Allura il-ħadd tkun l-unika ġurnata li jkolli free u ngħid ara ħanibda ndur ftit u mill-bidu qisu ta' Diċembru hekk nibda ndur biex nara x'ħan nażel għax indum biex nażel għal min ħan nixtri. Fis-sens jiena nkun nixtieq li dak li ħanati kieku ħanaqalaw jiena jaġobni, fimt? Allura dik naqa. Tajjeb. Ara jien naf xi ħadd żgur li jaħseb qabel kulħadd biex jixtri rigali għax minn hawn ftit ieħor ħanaddu ħanaraw feature flimkien li għandu x'jaqsam ma' Santa Claus u ma l-isfida li jmiss, però dak kollu minn hawn ftit ieħor. Nilqawkom lura fil-programm u kif wednikom qabel ir-riklami ħajkonna sfida l-ewwel waħda llum li hija marbuta ma' Santa Claus. Li ħajjiġru għadan ħanitlobkom tinaqdu f'żewġ timijiet differenti. Ejja mek. Mikela lesta l-kompetizzjoni, ħaxxamar il-kmim. Għalluli li Mikela l-iktar waħda kompetittiva fostkom. Le, Mhux kompetittiva sa. Tidħol għalija. Nidħol għalija. L-isfidi joġbuha. Tajjeb. Mela, li ħajjiġru għadan, ħankunu qed nurukom set ta' ritratti ta' personalitajiet lokali kif ukoll barranin, tajjeb, u dawn il-personalitajiet ħajkollhom beritta ta' Santa Claus kif ukoll id-daqna. Ħajkollkom minuta u not biex tippruvaw taqtaw min huma dawn il-personalitajiet. Tajjeb, mela, min ma jirrispondix id-domanda tajba il-ritratt f'dan il-każ ma jaqtax ir-ritratt jgħaddi għat-tim liħor biex jirrispondi. Tajjeb, min se jibda? Aħna. Tajjeb. Fdi pretendejt li ħatajni. Inti, Mikela. Sakemm nirrankaw. Tija ftit Tajjeb, mela l-ħin tagħna ħajibda minn issa ħanaddu għall-ewwel ritratt. Issa għandkom idea? Idea. Mhux nisaqsu. Le, mhux Malti. Nistantikom ftit ħiel f'żar. Issa ħajkolli ngħaddi Tom għat-tim li Cruise. jmiss. Tom Iva, fil-fatt mill-ewwel Tom Cruise mela punt għal Clive u Mikela, ħanaddu għal tieni ritratt proset. Mela, issa però ħajkolli ngħaddi għal Mikela u Clive. Beyoncé. Beyoncé, proset. Mikela diġà rrankat. Tielet ħajnati priorità lilhom. Mela tielet ritratt Mikela u Clive. Nafu. 5, 4, 3, 2, 1. Ħannaddu għal tim li jmiss. Barack Obama. Proset, u dak huwa Barack Obama. Dak tisir ex-president issa. Ħannaddu għal ritratt li jmiss. Mela se jirrispondu Joseph u Mikela. Dik Mikela. Dik Mikela. Le, Mikela. Mikela. Mikela dik. Ħanaraw ftit fil-fatti. Mikela, tajjeb li ngħidu Mikela ma rfitx li l-nifisa. Tajjeb, ħafna mela punti ħor għal Joseph u Mikela. Ħannaddu għal ritratt li jmiss. Glenn Vella. Glenn. Tajjeb, proset punti ħor għal Clive u Mikela, dak huwa Glenn. Mela, ritratt li jmiss. Clive.
Ne, aħna kien misna Clive għadnija. Clive, ħajkolli nagħti punt lilu. Clive għal-menu għaraf li l-nifsu. Ħanaddu għall-aħħar ritratt qabel ma jiskad il-ħin. Ok, ekku, dik kienet Pam, nselmula minn hawn naf li tagħmel parti wkoll mill-laqda tagħkom li Il-vocal coaches tagħna. Pamela u Glenn. Ok, nselmula ħafna minn hawn. Mela, f'dik l-sfida hekk fil-fatt ġejtu 4 punti għat-tim ta' Michela u ta' Clive kif ukoll 3 punti għal Joseph u Michela. Ġifieri f'di jirbħu. L-iktar tim forsi kompetittiv, lo jħobb il-challenge. Tajjeb, sabi li f'dawn iż-żminijiet ninaqdu ħafna mal-ħbieb u kif ukoll mal-familjari tagħna, però importanti li naħsbu wkoll f'dawk in-nies li forsi ma jkollhomx ma' min iqattaw iż-żminijiet tal-miliet jew forsi qed ikunu qed ibatu. Il-mistednin tagħna hawnhekk għamlu ġest verament nobli flimkien mal-istudenti tal-MCAST marru jżuru San Vincenz de Paul. Ejja naraw ftit flimkien x'għamlu. Bħal-esperjenza kienet ħelwa ħafna fis-sens li nitkellmu magħhom u bdew jiftakru l-esperjenzi tagħhom meta kienu iżgħar u l-mod ta' kif kienu jiddevertu fi żmien il-miliet. U spikka ħafna il-karattru tagħhom għax tarhom kwieti u mbagħad jibdew ipparlaw ma jeqfux u mbagħad minn beda jkanta, ġifieri kull persuna kellha dak il-karattru partikolari. Jiena mirajt ħafna lill-istaff hemm ċertu għaqda bej ir-residenti u l-istaff, jekk hemm dik il-bond li vera inspiratni. U ġobni l-fatt li b'naqra ta' barnuża, b'naqra ta' talenti żgħar li forsi ikollna bejnietna u naqra ta' ħin li stajna nagħtu, tajni hawn bissima, ġifieri biex xi ħaġa faċli li ssib ħin matul il-ġurnata u tiltaqa' ma' familjari tiegħek li jkunu residenti f'dawn it-tip ta' djar u tiġi tgħidilhom hello, jieħdu gost, jitkellmu miegħek. Kemm xi ħaġa sabiħa. Jaqsmu l-esperjenzi tagħhom miegħek xi ħaġa dawk il-familjari li jkunu jistgħu jiġu spiss. Pjaċeri, Antonja wkoll. Sant'Antnin. Isiblek kwejjex mitlu fejn. Ok, m'għandha x-xar sabiħ, Ejsa, Qed xed nitkellmu kemm atmosfera ħelwa. Atmosfera tal-miliet. Ma son fejdu wkoll. Mela. Għadu sabiħ. Għadu. Jew ħafna minnhom ma jibqalhom inħatt ukoll fil-familja tagħhom. Importanti li nsibu dak il-ħin li fis-sens niftakru fihom u fis-sens niġġejdu. Infatti meta staqsejni mal min jibdu jsellu, l-ewwel ma semmew kienu l-familjari tagħhom. Eżatt, eżatt. Il-neputijiet. Il-neputijiet hemm kien bużna hemm minn ġeġġaw bużnanna. Mela. U kienu Halloween, kantaw għana. Oh, ħafna, ħafna. Ħafna, ħafna. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Nirringrazzjaw hemmhekk lil mistednin li għażlu naf li l-ħin huwa limitat ħafna, jiġifieri napprezzaw li għamiltu dal-ġest sabiħ mar-residenti ta' San Vincenz de Paul, però nixtieq nirringrazzjaw ukoll l-istaff kollu hemmhekk li jaħdem matul is-sena mhux biss dawn iż-żminijiet b'ċertu dedikazzjoni. Mela wara dak il-feature ħanaddu għal diskussjoni, nitlob il xi ħadd jażel boċċ oħra jekk jogħġbok mill-girlanda. Il-numru 1. U Mikela għażlet il-numru 1. Mikela, tiftakar ir-rigal li tawk sħabek sentejn ilu, jekk tawk? Tiftakar x'kien? Issa sew tal-miliet. Iva. Inti niftakar tajtni mag? Il-mag tal-best friend, mag? Tajjeb. U softoj. Kienet xaġa best friend. Għadu għandek għal-mela. Mela, le. Tużaħ matul is-sena kollha? Il-mag hija. Tajjeb, kafete, hot chocolate? Hot chocolate. Hot chocolate, speċjalment dawn iż-żminijiet. Tajjeb, Clive, inti, tiftakar x'tawk sħabek sentejlu? Jekk niftakar sew, Joseph kien tan ritratt bwet mis-selfies tagħna. Hello. Ġo frame. Ġo frame, tajjeb, fejn għadda l-frame illum? Fl-istadi tiegħi. Tajjeb, iżomlu kumpanija mela Joseph il-ħin kollu. Mikela, tiftakar? Mikela kienet tatni frame, jinħobb il-roza, il-kulur roza, u kienet tatni frame roza bisimna minn għalija taħt, għandna simna taħt u bir-ritratt tagħna. Ukoll, biex iżomm kumpanija l-xulxin. Tajjeb, Joseph? Jien naħseb l-aktar rigalet niftakar, però meta ġew għandi ma kien fi żmien il-miliet ukoll, ġifi aktar imbejjed, jien ħobb ħafna l-imbit. Tajjeb. Rigal fin, mela. Joseph. L-ikel, li kollu. Importanti, ma nfix kollu l-Mikela Gallia. Gwalawa, mela tkom it-tnejn. Mikela tħobb li Importanti, li qabel jaslu l-mistednin l-oħra Tkun ġakilet l-ikel. Tajjeb ukoll. Dalarom hemm, tentazzjoni għalija tentazzjoni. Tajjeb, ħanitlobkom tgħaddu għall-aħħar boċċa malaj xi ħadd. Il-numru 3. Il-numru 3. Clive, ħansaqsililek. Kieku kellek tagħmel parti għall-reċta tal-miliet. Lil min, lil wieħed minn sħabek mhux lilek, xi tqiegħdhom? X'parti tagħżel għal sħabek u għaliex? Imma, I mean, presepju, hekk, ġifieri. Eżatt, immaġina. Joseph ħabba Giuseppe, ju. Joseph ma Giuseppe. Mikela naħseb għandha l-wiċċek naħseb tal-Madonna. Ok, għaliex? Għax Innoċenti, tidher innoċenti forsi. Ok, u Mikela? Laġeb. Le, waħda mir-rejiet, Tajjeb, għaliex? Għax għandha l-wiċċ ta' nobli, hekk. Jisaj, Mikela, ħadna promotion. Tajjeb, u inti? Jien not il-bambino. Tajjeb. Il-problema is-sajz tal-maxtura. Tajjeb, mela, minna ftit ieħor ħankun qed intikom parti differenti għax ħadd tkunu qed tagħmlu l-parti tal-kokijiet. Alright, ħajkonna sfida li jmiss li għandha x'taqsam mal-muffins, però dak kollu ħajsir minna ftit ieħor jibqgħu magħna. Nilqawkom lura l-programm u kif qednilkom qabel il-break dawn il-mistednin li għandna likom illum lesti għall-isfida Joseph u Clive bajnejhom mottin ħajkolkom minuta u nofs għandkom lajnuna ta' Mikela u Mikela ħajkolkom minuta u nofs biex iżżejnu l-cupcakes, il-muffins b'tema kemm jista' jkun tal-miliet. Tajjeb, il-ħin tagħkom ħajitlaq minn issa tlaqna.
Joseph. Ħalli ħafna fidej Michela. Michela tidher ftit inkwetata. Poġġi, Flajt, ma tantx tħalli lek. Smarties, kem tiflaħ Smarties, kem tiflaħ. Ħalli U tfaħħom xarridhom hawnhekk. Imma mhux Tajjeb ma naraw ftit. fuq il-muffin. Michela u Joseph. Għandhom xi Tibqax taqbad. Bravo. Ħalli Ma tgħinx li waqt ir-riklami Joseph kienet jiċċattja. Iktar il-fuq, ek. Rojsom sabu soluzzjoni, Isa. Smarty. Jaf x'inhu jagħmel. Ek, ħalli. Għawek? Nafra nofsa. Marrata. Isa. Noħra. Fin-nofs. Ħajru it-tattika ta' Joseph u ta' Michela. Iktar. Dan il-każ jiena naħseb li l-ewwel mhux lajn li tiekol f'dan il-każ. Kera tidher naqra ppanikjata. Tħossi ċaflis. Isa. Issa ħa Nutella fejn U l-ħin tagħkom jispiċċa hawnhekk jifqu. Tajjeb, Clive tista' tolli ftit il-blindfold intu wkoll, Joseph forsi tista' tgħinu wkoll, Michela. Ma naqgħux miegħu jien. Ifhimni. Insomma. Michela u Joseph għamlu 5, intkom għamiltu 4. Ma nafx il-bobbles tal-Christmas tree, il-boċċi jisom waqgħu jew qegħdin fuq naħa, it-tim liħor. Biex ħażin, ftit fqira dik. Ma jinħobbhom plain, allura ma rridtux. Żgur, u da plain ħafna kien ukoll fil-fatt. U da. Tajjeb, għara x'ħanajdilkom x'ħanamlu, ħannaddu għal dan il-feature fejn ħanaraw, ħanħallu fidej l-esperti bħal il-kok Manuel Aquilina li joġbu jiġi magħna flimkien mal-istudenti tal-Media Cast u ma' Santa Claus ta' Malta marru ċ-ċentru tal-Onkoloġija Mater Dei ħanaraw ftit x'għamlu sabiħ. Peress li l-mistednin tagħna fl-istudju ma tantx inqalgħu fit-tiżin tal-ħelu jinġib l-esperti miegħi. Illum għandi Manuel Aquilina flimkien ma' Santa Claus ta' Malta qegħdin l-isptar tal-Onkoloġija ħanferħu ftit l-istaff mediku hawnhekk. Tlaqna. Għedin f'Day Ward 1 ħamur nagħtu sorpriża l-istaff mediku hawnhekk ħanaraw x'ħatkun ir-reazzjoni tagħhom. Tlaqna. Thank you lilkom tax-xogħol kollu li tagħmlu mhux f'dawn iż-żminijiet tal-festi biss imma matul is-sena kollha. Grazzi. U l-miliet it-tajjeb. Għamborru issa, nitilaw sa fuq, għansibu l-ħattieħor. Jekk stajtu tindunaw dal-word vera mżejjen u preparati dawn nies hawnhekk għall-miliet. Ħankomplu nduru ħanaraw min iktar nista' nsibu. Għandek xi 400 tazza, 200 żgħar
u fejn daqsxejn iktar ikbar. Merry Christmas! Ringrazzjawkom. All the best, eh? Vera ferraħna Thank you. Thank you. Aħar tal-ġurnata, Għettilkom biex tħallu fidej l-esperti fej jitlu l-muffins u t-tizjin u anki r-riħa kienet taqsamlek qalbek. Minnaw nishtiq nirringrazzja ħafna l-Manuel Aquilina kif ukoll il-Santa Claus ta' Malta li ġew miegħi u morna f'isem l-istudenti nqasmu ftit muffins l-istaff mediku kollu tal-Isptar tal-Onkoloġija. Nixtieq ngħidilkom ukoll hemm ftit intervisti interessanti immens li ħankunu qed intellgħu fuq il-Facebook page tagħna tal-Mediacast. Kemm titlu Mediacast MT, hemmhekk tistgħu taraw dawn l-intervisti esklusivi behind the scenes u nħeġġitkom tagħmlu like u share. Nixtieq ukoll nirringrazzja l-Vasquez Jewelers li llum tagħna rigal bħala apprezzament lilkom tal-li ġejtu u entuna f'dan il-programm. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Francesca Tard Portelli tal-makeup tiegħi kif ukoll tal-mistednin tagħna. Nixtieq nirringrazzja fl-aħħar mhux l-inqas il-lecturers ta' hawnhekk il-prinċipal kif ukoll Mr. David Tanti u l-istudenti kollha tal-Mediacast. Ma fadalli xejn li fngħidilkom il-miliet it-tajjeb u s-sena t-tajba 2017. Niltaqgħu is-sena d-dieħla. Ciao ciao! Grazzi lil Logo Graphics, għall-għajnuna fis-set. Construct Furniture, għall-amara tas-set, il-qronfla, għat-tiżjin tal-miliet. Francesca Tard Portelli, għall-irtok, bi prodotti Mina. Vasquez, għal-rigali tal-mistednin.